Wieħed mill-aspetti l-iktar interessanti tal-ħajja tal-Papa Pawlu VI huwa l-interess tiegħu fil-qasam soċjali u dak politiku. Sa minn meta kien għadu żgħir beda dan l-interess qawwi minħabba li missieru kien senatur Kattoliku fl-Italja. F'dak iż-żmien illi il-Kattoliċi kienu qed jippruvaw jelbu dak l-iżolament illi kienu fih u jagħtu is-sem tagħhom bil-mod il-mod fil-ħajja politika Taljana. Sa minn meta kien għadu qassis żagħżugħ fl-Italja bdiet tfeċċ it-theddida ta' l-awtoritarizmu tant illi il-faxxiżmu bil-mod il-mod sar id-dittatura fl-Italja. Pawlu VI quddiem din it-theddida għamel l-għażla li jkun maż-żgħażagħ universitarji u jiffurmawhom bil-mod il-mod biex ma jibżgħux u biex anki huma jagħtu is-sem tagħhom b'mod partikolari ispirati mill-Evanġelju favur id-demokrazija u l-libertà. Kien f'dan il-mument fis-snin 20 tas-seklu li għadda illi Pawlu VI għamel l-għażla illi jkun assistent f'dik li kienet tissejjaħ il-FUCI, il-Federazzjoni Universitarja tal-Kattoliċi Taljani. U anke hawnhekk ħallas prezz fuq ġismu stess meta ġie aggredit minn xi faxxisti waqt kungress illi kienet qed tagħmel din il-federazzjoni. L-interess tiegħu fil-politika kompla anke meta kien fis-segreterjatà l-Istat fil-Vatikan, b'mod partikulari meta kien jiddefendi l-awtonomija tal-politiċi Kattoliċi f'dak li għandu x'jaqsam il-qasam soċjali. Anke bħala arċisqof kompla dan il-kuntatt kontinwu ma' dawk li kienu involuti fl-amministrazzjoni tal-Belt ta' Milan illi fija kien arċisqof. U anki bħala Papa kompla dik il-ħbiberija illi kellu maż-żgħażagħ tiegħu illi sa dak iż-żmien kienu saru politiċi prominenti uħud minnhom fl-Italja imma anki uħud minnhom fuq livell Ewropew biex ikompli jispirawhom ħalli jaħdmu fuq il-ġid komuni imnebbaħ mill-Evanġelju. Hija ċara għal kulħadd dik il-ħbiberija pereżempju li kellu ma' Aldo Moro u kemm sofra meta Aldo Moro ġie sekwestrat u maqtul b'mod vjolenti mill-Brigate Rosse. Ġarrab ħafna dan il-qtil, ġarrab tant li wera anke fil-pubbliku is-soba li kien għaddej minna wara il-mewt ta' dan l-istatista u ħabib tiegħu. Tibqa' dik il-kwotazzjoni ferm qawwija li kien kiteb Pawlu VI dwar il-politika, li l-politika wara l-karità reliġjuża hija l-ogħla forma ta' karità umana.